Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ipprova ma jarmix lil Jason Azzopardi fil-waqt li ma jfaħrux wisq għax bħalissa titkarrab għal voti tal-fazzjonijiet kollha fil-partit. Bernard Grech der jagħmel dan waqt li kienet jiġi intervistat fuq ir-radju tal-Knisja. Madankollu l-logħba ta' Bernard Grech li jkuntenta li żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista ma tantx ħallit frott kif kienu biss ftit minuti wara li ntemmet l-intervista li l-ewnieni li poġġa lil Bernard Grech fit-tmum tal-partit ħareġ għalih fuq Facebook u qal li żmien Bernard Grech ma jdumx ma jispiċċaw wkoll. Meta kien mistoqsi fuq Jason Azzopardi, Bernard Grech ċaħat li l-Partit Nazzjonalista ħadem kontra l-kandidatura tiegħu. Mhu veru xejn li l-partit ħadem kontrih. Ma veru xejn. Niċħadha kategorikament. Żied ukoll jgħid li Jason Azzopardi ta' kontribut enormi fil-politika Maltija. Jason Azzopardi huwa persuna illi iva ħadem ħafna bħala Ministru ta' kontribut kbir, ħadem ukoll bħala deputat fl-istrutturi wkoll tal-partit. Iżda mbagħad meta kien mistoqsi dwar il-fatt li Azzopardi ma kienx elett, Bernard Grech saħaq li kulħadd għandu expiry date fil-politika, anke hu. Hawn Blonk kiteb Jason Azzopardi li jindika li l-expiry date ta' Grech jista' jkun mhux il-bot. Kultant min jaqra l-expiry date ta' ħaddieħor jinsa jara x-shelf life tiegħu, kiteb Azzopardi f'bota diretta lejn il-kap tal-partit. Dan l-aħħar żvilupp bejn Bernard Grech u Jason Azzopardi kompla jikkonferma s-sigriet magħruf lil fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista qed jattakkaw lil Bernard Grech internament billi jgħidu li moħħu biex isalva ġildu. Iżda fl-istess ħin, anke kif ikkonfermat fl-luq tan-nomini għal kap tal-Partit Nazzjonalista, ħadd mu lest li joħroġ fil-beraħ issa kontra Bernard Grech bil-manuvri jsiru minn wara l-kwinti.